paternoster grezz minn ġewwa s-soldat tkun u fuq l-art għajċ kemm iġemmet għal-kafet lest il-misħun il-sebne u il-luskutella waqt li dan jgħatilu et jfittex il-berritta għax minajr ankin majmur nitolbok Sant'Antin nisib il-ħwejjeġ nitlu fi fejn il-birka berritta għax ta' nispiċċa mur ta' sitta nitolbok Sant'Antin nisib il-ħwejjeġ nitlu fi fejn il-birka berritta għax ta' nispiċċa mur ta' sitta. Meta l-bera u s-sajjetti jortu li l-gżejjer Malti seppu grezz ġol-orfa taħħom nimxi s-sitta imgezzi il-kelb jimbaħal kull berqa it-tiġiġ fil-gallina waqt li grezz tajt il-rosarju ma' kull sajjetta seppi jajt Aziza Santa Barbara la deni u l-anqassara li tolbuk titħolalina għalix il-maltem tirfina Aziza Santa Barbara la deni u l-anqassara li tolbuk titħolalina għalix il-maltem tirfina. Seppu grezz bħal koppji kollha spiss jiġġieldu fuq ix-xejn storbju sħiħ jinstema' fl-orfa u għal-ftit ma jiġux fl-idejn tisma' l-grezz tajjar lil Seppi dak li għandu u m'għandux malli Sepp jitlef il-kalma mal-ajrjorja li mhux trux San Pawlja missier tagħna li s-sema tiqaf magħna intneħħejt il-velen u l-lifa u mort fajtu ħalq in-nisa San Pawlja missier tagħna li s-sema tiqaf magħna intneħħejt il-velen u l-lifa u mort fajtu f'ħalq in-nisa xi ftit jew wisq fil-ħajja nibdaqaw maħħa ħin il-ġrajja dawn l-ajdut tajġ kem smajnijom kem il-darba użajnijom nitolbok Sant'Antin li sib il-ħwejjeġ nitlu fin Aziza Santa Barbara la deni u l-anqassara San Pawlja missier tagħna u paċenzja u ikkalmana Jalla l-poplu Malti wawċi jara fija ix firħa fil-paċi.